Wara Ian Borg issa Ministru ieħor jaħrab mistoqsija ċara u diretta dwar jekk il-Gvern u se jkun qed jieħu l-mudell tiegħu dwar l-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija quddiem il-Kommissjoni Venezja għall-approvazzjoni. Dan wara li ftit tal-jimilu l-Prim Ministru ħabbar mudell ġdid għall-għażla tal-Kummissarju, iżda minkejja li tax jifhem li dan il-mudell u dak mitlub mill-Kummissjoni Venezja, il-mudell kif imħabbar minn Roberta Bela ġie kritikat minn ħafna bħala wieħed li se jerġa' jagħti l-poter assolut lill-Prim Ministru fl-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija. Fid-dawl ta' dan Net News taqsal il-Ministru għall-Familja u s-Solidarità Soċjali Michael Falzon jekk il-Gvern hux se jmur quddiem il-Kummissjoni Venezja b'dan il-mudell biex jara jekk dan hux mudell li jista' jassigura għażla tajba. Iżda Falzon ma weġibx. Il-Gvern huwa dispost li itella quddiem il-Kummissjoni Venezja il-modell il-ġdid li fassal għall-għażla tal-Kummissarju. Il-Gvern ta' min ifakkar li dan il-Gvern daħħal pereżempju 3 liġijiet li kien ilhom ġejjin ma nafx kemm fuq il-karta, whistleblowers act, neħejna l-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. U meta Falzon ma weġibx, erġajna provajna nistaqsuh. Din tal-Kummissarju però dispost li tellaw il-modell tagħkom qudiem il-Kummissjoni biex tkunu ikolkom l-approvazzjoni anke tal-istess Kummissjoni Venezja li niftakru li kritikat bil-qawwi l-fatt li l-poteri assoluti kienu fidejn il-Prim Ministru. Jiena naħseb li irrid ngħidha, ġifieri anke pereżempju l-programm tal-passaporti li tant ġie kritikat mill-Oppożizzjoni kellu l-appoġġ tal-Kummissjoni u xorta baqa' jiġi attakkat għax kien xi ħaġa li l-unika programm li għandna li huwa approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Falzon għat-tieni darba ma jweġibx il-mistoqsija li għamilnilu. Il-mudell kif infassal minn Bela għala kritika minn diversi oqsma, fosthom anke mill-imħallef Emeritus Giovanni Bonello u mid-dekan tal-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta Kevin Aquilina. Qabel il-Gvern għamel ta' rasu minkejja l-wedi li se jikkonsulta, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet ippreżentat abbozz ta' liġi lill-Iskrivan tal-Kamra li permezz tiegħu ipproponiet tibdil fil-liġi u l-Kostituzzjoni dwar il-mod kif għandu jibda jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq għal diversi xhur illi wasal iż-żmien illi l-ħatra u tneħħija tal-Kummissarju tal-Pulizija għandhom jibdew isiru bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Kamra tad-Deputati.